Il-lejla tajba ħbib tiegħi ġewwa l-Allianz Stadium ta' Turin Juventus jieħbu lil Sporting Lisbon tal-Portugal bl-iskor ta' 1-0 fl-ewwel leg tal-kwarti tal-finali ta' l-Europa League. L-ema gowl tal-logħba ġie skurjat minn Federico Gatti li kien qed jiskurja l-ewwel gowl tiegħu bil-flok Juventin, gowl li ġie fit-tieni taqsima wara assist header ta' Dusan Vlahovic. Dan il-plejer Federico Gatti huwa plejer li għandu jservi ta' aspirazzjoni għaż-żgħażagħ kollha li mhux biss fil-futbol imma anke fil-karriera personali tagħhom dejjem ikunu jixtiequ jidħlu skaluna il quddiem anke fil-karriera għas-sempliċi raġuni li dan il-plejer għamel snin kbar jilgħab fil-kampjonat tad-dilettanti tista' tgħid snin kbar fl-eċċellenza f'dak it-tip ta' kampjonat filwaqt li kien jaħdem bħala ħaddiem li jwaħħal il-madum, mbagħad ħaduh mbagħad mal-Verbania, ħaduh il-Frosinone fis-Serja B, ġie vvutat l-aqwa plejer tas-Serja B tal-istaġun li għadda, Juventus akkwista somma li mhix żgħira ta' xahar miljuni. Bidu diffiċli ma' Juventus ftit li xejn lagħab, ma mbagħad ġiet barka minn Alla li weġġa' Alexandro u daħal u stabbilixxa postu fl-ewwel tim u lil hemm minn hekk imbagħad illejla rajna l-ewwel gowl u terġgħu tgħid f'kompetizzjoni Ewropea. Barka minn Alla wkoll kienet li rbaħna din il-logħba ma minniex xi logħba brillanti, anzi taqsima veru tax-xut ta' Chiesa kienet veru diżastruża li salvanna Szczesny issa ħajkolli ċans ukoll nitkellem ftit dwar il-goalkeeper Pollak, tieni taqsima xi ftit aħjar imma rridu ningrazzjaw l-Alla li salvanna wiċċna San Matteo Perin għax hekk ħanispiċċa ngħidlu għax jien immaġinajt il-ballun fil-lasta. Xi ħaġa pożittiva f'din il-logħba għax jekk taqbad l-istatistika tal-logħba bħala possess l-Sporting kienu aħjar, xuttijiet kellhom iktar. Ġifieri qed nistennew logħba diffiċli għat-tieni leg, però xi ħaġa pożittiva kien ir-ritorn ta' Pogba li wkoll salvana minn gowl ċert b'rabuxxata. Niġi per se għal paġġelli tal-logħba ħabda bil-goalkeeper għax immaġina li hawn ħafna li qegħdin jistennew li ngħaddi xi kumment dwar Szczesny. Szczesny li kellu sakemm kien qed jilgħab ġab ġie saves brillanti imma mbagħad ftit minuti qabel intemmet l-ewwel taqsima meta jżomm idejh mal-kaxxa ta' sidru u bdew jaraw x'ġralu kellu jiġi sostitwit ħareġ jekbi mill-ground, però meta saret l-ECG fil-Medical Center li qed biswit il-ground tal-Juventus ħareġ kollox fin-negattiv, jiġifieri m'għandu xejn minn dik il-qata li tagħna u din m'għandux taqsam jekk hux Juventin jew le jista' jkun ma' min ikun plejer, jiġifieri dak il-ħin l-ewwel is-saħħa tal-plejer. Riżulta li għandu palpitations li mill-esperjenza personali naf kemm iqabdu k'ansjetà. Ġifieri u xi ħaġa sbaħ kienet li
fit-tmiem il-partita deru quddiem il-mikrofoni kemm huwa Szczesny biex isara anke ras in-nies, kif ukoll il-goalkeeper Perrin li saħansitra iċċajtaw flimkien għax Perrin Szczesny qal li nsab okej u mbagħad ħasslu li ejja u għaxra li l-Perrin tajjeb ħafna fit-training allura li ċedi postu xi ħaġa sabiħa kemm li wera għandan iċ-ċajt. Kien għandu jgħaddi wara ftit taħin li kien għandu kemm jgħaddi minnu forsi għaddew tliet kwarti siegħa l-iktar. U dan kollox ġara f'kollegament ma' ħadd li fil-captain l-ex-captain Alex Del Piero li trid tammira f'dan il-mumentu illi dan l-umorizmu tal-plejers u tbissin huwa xi ħaġa dejjem pożittiva, imma iktar pożittiva għax taqlib u l-mowx li għaddejjem minnu l-Juventus Allegri fl-opinjoni tiegħi jagħmel xi ħaġa indimentikabli. Niftakru li l-bieraħ il-Federazzjoni Taljana eżatt bħal mus tal-leħja għax il-ġranet u l-ħinijiet tipprinċipjhom biex inkompli nżid fuq dak li qed milux fil-kumplott ma ndieqx ngħidha li għaddej kontra l-Juventus li issa ħarġet il-verifikat li l-Juventus dwar dak l-inkjesta kienet għaddejja dwar il-pagi però mhux l-iskop ta' dan il-video u trid iżomm ħafna konċentrat. Mela, Szczesny ħaqqu 6.5, Perrin ħaqqu 7.5 għal ġis-sejf brillanti. Gatti fuq in-naħa tal-lemin tad-difiża 7.5, iktar ma jmur tikber fl-istatura. Bremer tista' tgħid kien perfett, 7. Danilo m'hemmx dubju dwaru 6.5. Dik kienet id-difiża ta' bitlieta. Però llum ta' min jgħid illi u nkompli nagħti l-paġelli illi Allegri beda bit-tridente u allura bitlieta 4-2-1 li fl-opinjoni tiegħi kien hemm mumenti ma tantx ħatem it-tridente. Imma inkompli bil-paġelli Quadrado 5.5, Quadrado li jitimgħu il-ballun finta kontra finta u azzjonijiet ma bdewx jiżviluppaw minn fuq naħa tal-lemin. Għalhekk il-5.5 Locatelli li kien verament slow fl-impożizzjoni tal-logħb kien twist prevedibbli, tim ma bedix idur ħaqqu 5. Ġie sostitwit lejn l-aħħar minuti minn Paredes li kien involut iktar kmieni din il-ġimgħa fi ġlieda ma' fid-dressing room mal-coach Allegri x'qallu inti ġibni jew ma tilabniex. Ma tantx jippretenda Paredes naħseb aħjar minn hekk. Il-prestazzjoni tiegħu li kellu. Rabiot ħaqqu 6, solidu bħas-soltu. Kostic minn ġdid reġa' kellu logħba mhux daqstant pożittiva wara l-logħba ma tantx ħanġitlu tajba s-sibt. Forsi m'għandux tort sal-aħħar għax rajtu wisq irtirat lura minħabba tridente u nafu kemm Kostic huwa plejer offensiv. Ħaqqu 5 ġie sostitwit minn Fagioli li bidejn manuvra nofs il-ground so u ħaqqu 6. Di Maria ħaqqu 6 ukoll forsi stennejna għax ħaġa aħjar minn Di Maria mill-lat personali, forsi qed nistenna ħafna minn dal-plejer jiena knowing kemm għandu teknika fina. Chiesa fuq in-naħa tat-tridente 6.5. Chiesa wkoll der mitluf fit-tridente imma mbagħad meta Allegri qaleb formazzjoni klassika der ħafna aħjar. Milik li anke llum ma tantx rajtu tajjeb ħaqqu 5. Kostic u Milik li l-aħħar ġie xlobit xejn ma rajthom tajjeb. Ġie sostitwit minn Vlahovic li ħaqqu 6 u ħadd pjaċir li rajt wiċċu jixel speċjalment wara l-assist li jagħmel lejn Gatti bir-ras. Allegri ħaqqu 6. Xtaqt nara kif qed prestazzjoni naqra aħjar għax il-ġimgħa d-dieħla il-logħba mhix waħda daqstant faċli fil-Portugal. Missa nikkonċentra fuq il-logħba li jmiss tal-kampjonat. Tkun nara ħadd
fis-sitta kontra Sassuolo. Jiena sa dan it-tant m'għandi xejn nżid. Il-lejla tajba u forza Juve fino alla fine. Saħħi ħbieb. Għall-pjazza, il-ħanut il-ġdid fil-pjazza ta' Birżebbuġa fejn għandu tista' ssib ikel tajjeb bi prezzijiet raġonevoli. Inservu diversi tipi ta' pizza, burgers, insalata, ħut u għaġin, fil-waqt li għandna wkoll menu speċjali għat-tfal. Naċċettaw ukoll bookings għal birthdays u it-tliet mal-ħbieb. Għal iżjed informazzjoni, żuru l-paġni tagħna fuq il-medja soċjali. Mill-bqija narawkom għall-pjazza. Insellmilkom b'tiegħi u segwaċi tal-Kamra Sportiva. Jgħat nirrekordja dan il-video l-għada tal-partita Manchester United kontra Sevilla, logħba li spiċċat fid-draw ta' 2-2 u hija logħba li xxukjatni onestament, ġifieri ħankun onest qabel il-logħba Sevilla dejjem isthom bħala a dangerous team to play. Especially in the Europa League. Però bil-kwalità li għandhom il-United bil-fors illi tkun xi naqra ottimist u meta wkoll tikkonsidra kif kienu sejrin l-andament fil-Lig Spanjol is-Sevilla din is-sena. U fil-kuntest ukoll li tqis il-United diġà dis-sena labna kontra timijiet Spanjoli u ħriġna with flying colours meta labna kontrihom fosthom ir-rebħa sabiħa li kellna kontra il-tim ta' Barcellona li bħalissa qegħdin l-ewwel post fl-La Liga. U kif beda nfatti l-ewwel taqsima, hekk tgħid ħanbattulhom ta' kollox is-Sevilla, ġifieri kien għadha kważi 30 sekonda, Sancho jitfa' l-ewwel ballun fix-xibka, kien offside u sewwa ġifieri ma kienx hemm l-ebda skop li wieħed jikkomplejni għaliex kien ċar li kien offside, però rrid żammejnieh. Bdejtu pjaċir tara dak il-fast passing tal-United, il-crowd kien qiegħed hemmhekk jibbekkja lit-tim u f'tem ta' qasir żmien, ġifieri kun issejjer żball fi 25 minuta konna diġà 2 goals minn fuq, żewġ goals bih ta' Sabitzer u hemmhekk hekk tibda tgħid li ġifieri this tie is only going one way, ġifieri United kważi l-Sevilla konna ħaninsew ta' kemm il-darba ġaluna nsofru. Kien hemm momenti fejn stajna wkoll faċilment għamilna l-iskort li ta' b'xejn, 4-2, però dan ma seħħx. Onestament ma' xorta waħda ġifieri għalkemm li tmur 2-2 minn fuq fl-ewwel taqsima kontra tim bħal Sevilla
tgħid li hemm bażi soda fuq xiex nibnu riżultat tajjeb il-lejlu. Ġifieri jien kont l-iktar naħseb partitarju frisk, wieħed mill-iktar partitarji kelli moħħi mistrieħ dak il-ħin u għadt anke forsi jekk jiġi gow tas-Sevilla United kapaċi jiskurjaw iktar u nagħlqu forsi anke kif kellna vantaġġ komplu kontra Real Betis stajna kellna l-istess vantaġġ fil-logħba kontra Sevilla, però dan ma seħħx sfortunatament. Ġifieri għalkemm l-istess l-ewwel taqsima kemm ħafna players bħal Bruno Fernandes fejn beda juri leadership skills tiegħu bdejna nieħdu pjaċir naraw il-Martial. Varane beda jiddefendi tajjeb, kien hemm mumenti fejn is-Sevilla setgħu skurjaw ukoll, però Varane kien forma tajba ħafna wkoll biex jiklirja l-ballun minn fuq il-linja u dan allura sewa biex il-United isommu r-riżultat komdu. Kien hemm ħafna affarijiet li kienu sejrin tajjeb, ġifieri tidħol t-tieni taqsima u l-affarijiet baqgħu fil-verità baqgħu sejrin tajjeb, però qisu dak ir-ritmu aggressiv tidħol ftit forsi complacency. U f'sebtem ta' 7 minuti fl-aħħar tal-partita Sevilla kif nafu ġabu draw, ġifieri x'kienet ċokkanti, tħossok kważi tradut b'dik it-tip ta' prestazzjoni fit-tieni taqsima u tibda tiskanta tgħid mhux tab xejn is-Sevilla fil-way nemmen li favorithom jien ukoll, ġifieri imma baqgħu jemmnu wkoll u naħseb li huma kienu l-United illi daħlu lis-Sevilla fil-logħba u hawnhekk ukoll ħadd forsi xi ftit noti wkoll ta' ċertu affarijiet ġifieri illi ġraw li naħseb għenu biex is-Sevilla di kważi rebħa li Sevilla it feels like a defeat. Hekk qed inħossni bħala partitarju li l-logħba qisna tlifnija mhux ġejna draw. U nemmen ġifieri daħlet complacency, il-fatt li tkun tnejb xejn minn fuq Trafford. Taf li diġà erbaħt ma nafx kemm il-tim Spanjol din is-sena u allura l-konfidenza tkun qiegħda ħaj. Ġifieri dik nemmen complacency kultant hija psikoloġija tal-bniedem u hija dangerous ħafna. Naħseb illi bid-deċiżjonijiet li għamel Ten Hag ukoll fit-tieni taqsima kellhom effetti ħżiena fuq it-tim, ġifieri li qal Bruno Fernandes, illi Bruno Fernandes nafu li huwa sospiż għat-tieni logħba u nafu il-kwalità ta' leadership li joffri, ġifieri fit-tim pass jivvintaħ, ġifieri ssibu kullum kien. U l-fatt li qal Bruno Fernandes hemmhekk kienet deċiżjoni illi onestament ma ġbitni xejn. Il-fatt li nqala Martial ukoll biex jidħollok plejer bħal Weghorst illi dis-sena meta rajni fil-ground nafu li mhux dak it-tip ta' plejer li se jtina l-goals. U Martial, onestament naħseb għandu bżonn naqra jidħol naqra lura sew fit-tim, ġifieri bil-logħb, però qed jibżalih qabel Rashford imweġġa Erik Ten Hag ir-raġuna li jisma' speċi ta' aħjar serraħ il-Martial ġejjin ukoll il-logħb importanti. Ġifieri hemmhekk qisu kważi għalqilha il-logħba serraħ moħħhom ir-riżultat Erik Ten Hag, però spiċċajna mbagħad f'sitwazzjoni fejn ma kellniex kwalità u laqqas leadership fl-opinjoni tiegħi fil-ground. Infatti kien hemm ukoll il-mumenti meta weġġa Martinez ukoll sfortunatament li ħadd qata kbira bħala partitarju għax nafu l-effett ta' Martinez fuq it-tim, kif nafu l-effett ta' Casemiro, l-effett ta' Varane. Martinez huwa key player fit-tim u bis-sostituzzjonijiet li kien għamel Ten Hag spiċċajna nilagħbu baxar players ukoll li hemm biex ir-riżultat jiġi favur Sevilla u nemmen li kien baqa' aktar ħin, is-Sevilla kienu jiskurjaw ukoll il-gowl tar-rebħa ġifieri ma ngergux iżejjed għaliex naħseb kif kienet sejra l-logħba tim wieħed biss kien se jerbaħa. Ġifieri spiċċajna 2-2, forsi għadha qed iżżommna hemmhekk going for the second leg next week. U raġuni oħra għalfejn tlifna il-vantaġġ li kellna kienu momenti ta' żventura wkoll, ġifieri
żewġ own goals, wieħed ta' Malassja għalkemm kien poor defending hemmhekk ħafna min-naħa tiegħu Malassja illum flimkien ma' Sanġo naħseb kienu l-ar żewġ players tal-United u Maguire ukoll dak l-autogol tiegħu ukoll naħseb li kien sventurat. Ma naħsibx li Maguire kellu l-ar logħba, ġifieri dana kif kien għandna lucky moment, ġifieri sfortunatament kellu jiġri lilu wara l-kritika kollha li kellu ma seta' ġiġitu war u spiċċajna b'riżultat ta' 2-2. Però kif diġà qed naħseb li kien fadal ftit iktar ħin stajna ħriġna b'riżultat anke aktar għar minn 2-2 ġewwa Old Trafford. Min-naħa l-oħra issa ħammorru Sevilla, ovvjament hemm min hu ottimist u min mhux daqshekk ottimist. Jien se nagħti ftit raġunijiet għalfejn għandna nkunu ottimisti u forsi xi ftit raġunijiet ukoll għalfejn m'għandniex inkunu ottimisti. Raġuni waħda għalfejn għandna nkunu ottimisti naħseb illi diġà rbaħna dis-sena fi Spanja darbtejn u ġejna draw ukoll mal-Barcellona, ġifieri let's face it, ġifieri it's not easy to go to Spain and win. But we've already done it this year, ġifiri, u mal-fejn m'għandniex narġgħu morru hemmhekk u nagħtu prestazzjoni ta' Manchester United u noħorġu with flying colours u nġibu riżultat tajjeb ukoll din id-darba. Jista' jkun li forsi Rashford u Luke Shaw jiħtlu lura, m'għandix informazzjoni se jiħtlu jew li se jiħtlu, rridu nistennew u naraw, però ma niskantax jekk wieħed minnhom jidħol lura fit-tim, naħseb li mhux ovvjament misamaħ nista' narawhom nhar il-ħadd kontra Nottingham Forest, però jista' jkun illi narawhom mbagħad kontra fit-tieni lek kontra is-Sevilla. Raġuni oħra għalfejn għandna nkunu ottimisti huwa li l-away goals m'għadhomx jgħoddu f'din il-kompetizzjoni, allura l-fatt li l-logħba ħtarġa' tibda xejn b'xejn. U meta l-logħba ħtarġa' tibda xejn b'xejn, jiġifieri isimha magħha xejn b'xejn, jiġifieri kieku kienu għadha 2-2 bl-away goals jgħoddu, kieku għandna biċċa xogħol iktar jibsa. Ma l-fatt li 2-2 jisek ġejt xejn b'xejn fil-verità l-unika żvantaġġ li hemm li ħatilab away. Imma l-bqija dik ta' naħseb se taħdem favur il-United il-fatt li l-away goals m'għadhomx jgħoddu. Ħammarru hemmhekk mhux il-favoriti fl-opinjoni tiegħi u naħseb meta l-United ma jkunux favoriti forsi tonqos xi ftit il-pressure għalkemm il-pressure dejjem qed hemmhekk meta inti tilab għall-United, però l-fatt li ma nista' nkunu favoriti forsi konna fil-logħba qabel ma bdejna kontra Sevilla naħseb li jista' jkun illi tagħti vantaġġ u boost lit-tim. U ħafna drabi rajt la prestazzjoni tal-United meta mħodniex favoriti, speċjalment fl-Ewropa. U il-fatt li Sevilla naħseb se jilagħbu l-logħba tagħhom se jippruvaw jattakkawna, jista' jkun li tagħtina vantaġġ ukoll fejn tidħol il-counter attacking football. U ovvjament irridu naraw ovvjament x'tip ta' approach se jieħdu Sevilla ukoll. Min-naħa l-oħra rapporti ġifieri raġunijiet li nistgħu nkunu ottimisti, hemm raġunijiet oħra forsi għalfejn m'għandniex inkunu ottimisti, mela nibdew Bruno Fernandes dik hija xi ħaġa ċerta, hija li fl-opinjoni tiegħi kienet yellow card inġusta ħafna u dawn l-affarijiet insibuhom ħafna sfortunatament bħala Manchester United meta niġu ċans li nieħdu xi ħaġa fl-Ewropa dejjem insibu xi uffiċjal illi xi deċiżjoni jirnexxielu influwenza l-logħba. Se hekk ħadd influwenza r-riżultat tal-partita jew le ma nafux min se jgħaddi għadu ġej logħba oħra ġo Spanja, imma l-fatt li mhux se jkun hemm Bruno Fernandes li fl-opinjoni tiegħi huwa l-iktar leader li għandna fit-tim hija bla dubju sitwazzjoni li rridu niddiljaw magħha u naħseb li tista' tkun taffettwana b'mod negattiv. Jekk ma jilabx Varane ukoll jista' jkun il-possibilità li naraw il-Maguire u Lindelof narġgħu flimkien illi onestament meta jilagħbu flimkien bħala partitarju nkun imwerwer, I don't look forward to Lindelof and Maguire playing together. So if they two play together, I am not that optimistic.
Sevilla huma l-Europa League Masters ukoll, ġifieri dak kull tim li jiġi magħhom dal-aħħar snin dejjem spiċċa barra, inkluż aħna, inkluż meta ġew mal-Liverpool fil-final, ġifieri dik hija xi ħaġa li rridu nneħħu dak il-ħudu li għandna kontra Sevilla u li huma għandhom ukoll għal din il-kompetizzjoni, ġifieri hija xi ħaġa niddiljaw magħha. L-injuries u l-fatig li qed jiffaċċja t-tim ukoll fatturi li onestament huma wkoll qed jgħajjew, il-plejers qegħdin jgħajjew u jekk din hux ħajkollha effett naħseb se jista' jkun li jkollha effett, speċjalment ma jirkuprawx il-plejers li jsilagħbu wkoll jista' jkunu għajjenin u allura injuries and fatigue can cost us a place in the semi-final too. Nemmen ukoll li kif rajna ħafna fl-aħħar snin dan it-tim ma tantx għandu winners, jiġifieri taqta' Martinez u Varane u Casemiro m'hemmx dawk il-winners li mdorrin jerpu. U b'naħseb nhar il-ħamis illi ġej fit-tieni leg għandna bżonn dawn it-tip ta' players. Tip ta' players mhux se jibżgħu imorru fi Spanja jilagħbu kontra Sevilla. Players bħal Casemiro, kif ċert li se jkun hemmhekk fil-bidu tal-partita, nemmen li anke Bruno Fernandes għandu il-mentalità ta' winner kif għandhom Varane u Martinez. Però jekk Varane mhux se jilgħab, jekk Martinez mhux se jilgħab, jekk Bruno Fernandes huwa sospiż, qegħdin nitkellmu waħedna hemmhekk li Casemiro huwa l-unika player li forsi jista' jagħti dik li spinta il-qoddim u forsi anka Rashford għalkemm mhux imdorri jerbaħ daqshekk però huwa player li rebaħ ukoll xi ftit tazzi mal-United u forsi hemmhekk jista' jkun ukoll key player Marcus Rashford jekk jilgħab. Il-man of the match tal-logħba se nagħtiha lil Sabitzer kif diġà qed naħseb Sabitzer kellu skurja żewġ gows sbieħ, laqatni ħafna l-mod li entużjażmu li wera kemm beda jilgħab avvanzat, jilgħab iktar avvanzat minn Martial kemm kien fil-pożizzjonijiet it-tajba u f'logħba oħra seta' wkoll anke skurja t-tielet gow, però dan ma wasalx u sfortunatament flok 3-0 4-0 minn fuq spiċċajna b'riżultat ta' 2-2. Ħaneqgħod ottimist, ġifieri nemmen illi inti titgħallem ukoll, ġifieri kif dis-sena ġbajna ngħidu li se nitgħallmu, ġifieri ġew naqra prestazzjonijiet u riżultati koroħ, però għadna hemmhekk, ġifieri yes disappuntati, però għadna hemmhekk ma ninsewx li xejn b'xejn, il-logħba ħtibda xejn b'xejn u jekk forsi anke jidħol forsi player anke jekk ilgħab Eriksen, għandna players bħal Eriksen ejja ma ninsewx, ġifieri kwalità fit-tim xorta għadha hemm rajna l-Sabitzer ikollu logħba tajba. Jista' jkun forsi jidħol lura Rashford, jekk jilgħab Luke Shaw forsi jkollna options differenti wkoll. Ġifieri għadna maħniex għalkemm naħseb maħniex il-favoriti għadna hemmhekk u nemmen li xorta waħda għad għandna ċans illi navvanzaw. Allura bħal partitarju nippreferi nagħżel nibqa' ottimist, però ma tkunx l-ikbar sorpriża laqqas li jiġi riżultat ħażin u nispiċċaw eliminati minn id-dejn ta' Sevilla li bħala partitarju jkun disappunt kbir għalija li kelli aspirazzjonijiet ħafna qawwija illi nerbħu din l-edizzjoni tal-Europa League ta' din is-sena. Se nieqaf hawnhekk għax naħseb smajtu biżżejjed fuq il-logħba anke jien dejjaqt kważi nitkellem fuq il-logħba li ġiblek naqra memorji koroħ, ammettu però dan il-video xorta waħda kelli nagħmlu. Ħan nirringrazzja l-sponsors ta' dan il-programm illi mingħajrhom ma jkunx ikun possibbli. Nirringrazzja l-Barber Room illi bħalissa jien ukoll għandi bżonn naqra inqaxxar jew nitrimja ftit din il-barba illi għandi, thanks to the Barber Room. Nirringrazzjaw ukoll għall-pjazza u l-Your Beauty Essence tal-li jisponserjaw dan il-programm. Infakkarkom illi x-show li jmiss ser ikun is-sibt bir-reazzjoni ta' Bologna kontra Milan u Inter kontra Monza. Inselmilkom u grazzi tal-li segwejtu
dan il-video.